L-għodwa tajba. L-għodwa tajba. Għandi pjaċir. Għandi pjaċir. Saħħa. Saħħa. Kif inti? Kif inti? Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Skużi. Skużi. Kemm jiswa? Kemm jiswa? Fejn hi l-kamra tal-banju? Fejn hi l-kamra tal-banju? Intlift. Intlift. Titkellem bl-Ingliż? Titkellem bl-Ingliż? Fimt? Fimt? Mhux nifhem. Mhux nifhem. L-ikla tajba. L-ikla tajba. Kif tgħidha bil-Malti? Kif tgħidha bil-Malti? Iva. Le. Iva. Le. Għandi bżonn tabib. Għandi bżonn tabib. Inħobbok. Inħobbok. Minn fejn int? Minn fejn int? Il-lejl it-tajjeb. Il-lejl it-tajjeb.